Kollox list tal-kunċert The Travelers, 10 snin ta' mużika. Il-kunċert se jkun wieħed speċjali li kif jindika l-isem huwa ċelebrazzjoni ta' 10 snin ta' mużika ta' The Travelers. Net News tkellem ma' Chris Gatt li spjegana li huma se jkunu qed ikkantaw ma' orkestra live b'arranġamenti speċjali. Huwa konċert partikolari ħafna għalina, ovvjament konċert biex niċċelebraw l-10 snin ta' mużika minn The Travelers. Għanna mużiċisti bravi ħafna li ħasser jinaqdu magħna fuq l-stage, kif ukoll orkestra live. Ħanaraw arranġamenti ta' kull song kważi li kellna matul dan iż-żmien, verżjoni naqra differenti, speċjalment anki li għandna l-orkestra live. U insomma, nistennew baż kbir u nisperaw li n-nies li jkunu hawnhekk kważi konvinti li ħajjeħdu pjaċir ħafna bil-show li għandna pjanat. Infatti għandna mużiċisti bravi ħafna u anki backing vocalists li ħdimna magħhom anki fil-passat. Għanna wkoll orkestra live b'arranġamenti differenti, ġifieri dawn forsi l-orkestra hija xi ħaġa ġdida għalina, anke li nisimgħu verżjonijiet tal-mużika tagħna bl-orkestra hija xi ħaġa speċjali ħafna. Il-kunċert se jsir il-ġimgħa fl-MFCC ta' Taqali. Il-bibien jinfetħu fis-7 u l-kunċert jibda fit-8.